Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmikom, għanna it-tieni programm ma' bibtana Kamru Bonnici il-Bakru Jason Seguna in-negus fuq l-għana tagħhom. Dikom merba, il-ġimgħa l-oħra tkellimna daqsxejn fit-tul fuq kif isir l-għana u l-għana spiritu pront. Illum ħan nitkellmu fuq l-ewwel ħaġa l-esperjenzi tagħkom minn mindu bdejtu għax tal-ġimgħa l-oħra bqajna biss sa fej bdejtu u qafnem. Minn dak iż-żmien law forsi Kamru iktar għandu xi forsi ta' minn Jason ma' Jason illi prova ftakar daqsxejn waħda u nitkellmu wkoll. U ħanibda minnek Jason jiena. Ħala l-iktar wieħed żagħżugħ mit-tnejn. Minn dak li bdejt tagħni issa, hemm xi ġrajiet hekk li tibqa' tiftakarhom li pereżempju sew l-għannejja l-anzjani tawk iċ-ċans u ħadtu u tgħallimt iktar minn għandhom u inti stess kif jiġi fl-għana għallimthom għax dak hu sabiħ tal-għana u hekk se jaħlu diskors jiena l-ġimgħa l-oħra li mhux titkellem waħdek biss jitkellmu ma tneqti tagħmlu ma' xulxin. Ħajdilna. Le jiena l-esperjenza li għandi jiena li kemm ili niġri minn 18 sena sa 28 nattendi f'ħafna serati il-ħadd għannejja antiki, pereżempju bħal Kalora, Ċikku, Zaren, Tasika, l-Baħri, il-Bamboċċu, ġifieri għannejja tajbin. Imma l-iktar waħda li tista' iddejqek u l-għannejja sija daw, sija pereżempju l-għannejja kollha kultant mhux min-naħa tagħhom li jiġri, l-iktar min-naħa l-iktar li jkun hemm inkwiet min-naħa tal-organizzaturi. Għax jew jimxu bil-grazzja, jew ma jisom li jridu huma. Il-min iridu huma 20 serata u l-min iridu huma iwarbu ħal kollox. Li jiena dina ma naqbilx magħha u għamilt ħilti kollha fl-attivitajiet kollha li stajt. Dik li nnotajt. Tifhem. Imma meta ngħidu f'dal każ l-organizzaturi. L-organizzaturi fost l-għannejja stess jew mhux għannejja. Għas ikunu għannejja l-biċċa l-kbira. U allura dan huwa ħażin. Niftehmu ġifieri mhux sewwa li l-għana jiġilu din il-ħsara. L-iktar ħsara li u rajt ħafna għannejja jwarbu jien. Inħabba di l-attitudni. Għax daw ta' parsi jkunu ħbib ta' ħafna għannejja u jiddiħsu miegħek. U ma f'daqqa waħdek ma toġobhomx imorru kontra tiegħek. Jiena naħseb ukoll imma nagħti tort lill-għannejja għax iħalluhom jirkbuhom. Jiena mistoqsirek nagħmel u naħseb tnejn tistgħu diskutu anke inti Kamru idħol fiha x'importanti. Jiena naħseb li sakemm intom l-għannejja, ngħid intom mhux intom it-tnejn biss kulħadd. Tiftew bejnietkom, tinsew it-tilwim kollu li seta' kien hemm u jista' jkun hemm għax kulħadd anke l-imsar bla ma ngħidu kollhom jħidu bejniethom. U tippruvaw tiftew bejnietkom u tagħmlu l-għaqda tagħkom. U kulħadd jimxi kemm jista' jkun ħabel wieħed. Din ma ngħidlek din ma tistax timxi għax ħanejdek għaliex. Għax kulħadd jagħmel li jaqbel lilu għax dak jistiednek għall-ikel allura qisek ikun obbligat. Allura ma tistax tiġbed ħabel wieħed għax jibqgħu bl-obbligazzjonijiet. Dik li ma tistax timxi. Jisu speċi inti rikattat, jew hekk jew xejn. Għax għandi obbligazzjoni lejda għax dak jistidinni u dak jieħodni hekk, allura ma nistgħux nimxu. Issa Karm, qabel tiġi fuq di. Minn bdejt għax inti għandek ħajja itwal ta' esperjenzi fuq. Nidħal. Ġeżel hekk ivoldi jisu bniedem mhux jisu, ċert li hu. Dik ċertu ċert mill-li qed jgħid, ċert. Iż-żożija li qed jgħid tagħmel. Jason mhux propjament rrid fattort kollu fuq l-organizzaturi, Jason. Għax ġieli nitkellem jena hu. Parti mill-udjenza. Parti mill-udjenza. Apparti mill-organizzaturi. Parti mill-udjenza tieħu ċertu sej fuq l-għannejja. Bil-grazzi. Għax qed niftehmu sew. Tieħu ċertu abbraċċet, il-donna l-għannejja tagħha. Jena kamil l-għanna għasħat għat marrikat tani fuq l-affarijiet. Ma għandu ċans jien. Jista' jgħidlek u għalli. Ejwa, Jakar, fejn jiġi?
Karmi, fejn iġi. Jena muġat. Speċi inti tażel il-post u tażel in-nies. Speċi. Ma, mux dejjem jirnexxilek, mux dejjem. La. Toqgħod titfittex kultant ma tagħlaqx naqra għajnejk. Tista' ma tmur imkien. Jena biex inkompli ma qed dak. Mhux infettex l-għannejja għax għandi xi differenza bejn l-għannejja li. Jena nħobb nqassam qalbija. Però jien dejjem għamilt mezz. Li nkunu żebbuġin. Kif qed terraħal tiegħu. Aħna ħobbu San Filip u dak ħobbu San Pawl. Aw ħobb le. Infalta ħażebbu xan ħobbu militari. Nirrispetthom dak ħadd ieħor. Imma rigward tagħna. Jista' jkun ikolli lilhom jien. Tajjeb u ħażin bihom ngħaddi, nimxi. Issa jekk imxejn ħażin. Jekk imbagħad irranġaw wara. Ħa nitkellmu fuq il-karriera tiegħek. Kamra naħseb hija daqsxi waħda mħawra mhux ħażin. Il-karriera tiegħek dejjem bl-inkwieti. Bdejt bil-Marsa inti. Nibdew minn hemm il-Marsa. Biex? Mill-Marsa bdejt, bdejt tanni fil-Marsa. Ejwa. Jena il-karriera tiegħi jena qatt ma ħatlana bis-serjetà. Bħal kwalinkwa sports ieħor għalkemm delizzju. Imma l-għana li għattanni magħhom qatt ma kemm kwalità tiegħi, il-kwalità tiegħi mhux rigward tagħna ta'. Daħdu s-serjetà. Is-serjetà, jena s-serjetà jekk ma tħaqqi daħqiet. Jew ma qed jisimgħani, jew ma qed jarani. Ma tħaqqi daħqi jisugu fil jekk ma nibbessim xi ġila ngħidulhom jew qed bismu naqra. Alla volja għandek xi tgħid mija jissa dik għaddiet imbagħad niġġieldu wara jew nkun argument. Dik ċertu għandi qatt ma ridwa. Għal impress li jħossuni li qed iwaqqażu fjal kemm lilhom u kemm l-għana. U lilek innifsek? La, għaxxej. Ma lek nifsek fis-sens ta' ċajdak il-ħin. Esgur, l-ors tiegħi dal-affarijiet, l-ors tiegħi. Ma l-għannej waqt l-għana. Mux ma jgħamil ħażin, ek missu jgħamil. Għax l-għana minnu nifsu huwa etta kemm il-darba li huwa gidba. Jek t-tizzom l-udjanza ta' qoddiem, jek ħepi. U mux jħen kollu jisa il-mewt ta' Skamaldi jgħidu l-għalik, naftakarjen. Jew jisu ġuda, jew jisu buda, jew jisu boja. Wiċċu, xidla ta' fuq il-park. Dak ta' qoddiem, u traw rabbismu jgħan, iktar neddeċ ħagġa tajjeb. Fimta? Anka ma tħieċ ħagġa l-avversarju tiegħek li għat jgħannem jgħaj. Bulli, issa noqgħod attent jien kif se ntakal jaħ. U ndaħħu naqra jgħan u għallux. Imma, biex daħħu ma xertu nis kienu bulli. Orra ma ġara xej. Imma kif ndaħħu naqra jgħan. Kemm jibbew jgħidu xi ħaġa li ma kux posta. Għalhekk tal-festival li kon qed ikkellmu fuqha importanti. Għax ma jkunx hemm regolamenti. Lan ħerġa Bektu Square għandna l-antik. Li intom ma tridux naħseb dajjem. Intom tridu l-għana. Jibqa' tradizzjonalment, però differenza. Issa, għadek mettilniex ġġara mill-bidu. Inti bdejt, għertinna xi ta' 18 veru, so għennajt? Bdejt tani ta' 18 sena? U anke nara, bera m-mosom, ma dik għaddu d-għol. Issa, minn dak iż-żmien, ma minn il-għajt per eżempju. Ma kulħadd ma l-għanni ta' Malta kollha għajjen. Semmejtin ħalibda. Min ried li nanni, miegħu ma ridniex, min naqla trabel biex nanni. Semmejtin ħalibda b'dak li semmejt inti. Mal-bambinu, x'esperjenzi għandek tal-bambinu? Bambinu, one of the best. One of the best. Jena kont għandila għal-mija, naħna jidru għandila dik, mizin. Għax konna tip wieħed. U meħu xaljaħ, jimmu nħu xaljaħ, taf kellu, kien straight forward. Kelma jajda speċi. Ija, kelma kien straight forward. U jena fejju kien l-udjenza, imħalta ben-nisa. Kont noqot naqalura, minn ċertu affarijiet. Ma kien jgħid xejn ta' kollu bil-Malti kien jitkellem. U jena mhux problus, imma għandi naqra iktar Kawtela. Kawtela kif n-neddu diskors. Għaddu bħalu jen. Moti uħra, ma? Fanta l-istoria. Meta għadda għannet ma kolħat jen. Zarenta Vestru. U Zarenta Vestru. Nice. Gentili. Gentili ħafna. U dottur. Dottur fl sens. Dottur speċjali. Dottur voljeri. Ġevi musa tgħidu ċertu, per eżempju. M'għandek ċans voljeri li jumu sellu frontak dak il-ħiwaq tlana, jekk kien titmur ħażin, ġifieri dottur. Jien kien jġobni. Li ma kunx mizimija, għax jien kont ħobbi ċajta. U ċajtu ċajt ma kienx iridu. Ma jħobbux. Imma l-bqija. L-istil tiegħu kien hekk. Ija mawx. Il-bis il-ħaqtu? Il-bis. Iċ-ċajta jgħat. Dak għandna miegħu ħażebux. Għajdinna fuq għax in-nies ftit semgħu f'dessensiela fuq. Il-bis kien Bicċet il-verdad kien kollox imma ijib sa naqra. Il-bis kien bġina partikolari għall-għannija kollha. Kif jitkellmu miegħu, kif jiċċajtaw miegħu kollox. Tajjeb, kien jisu l-bambin. Kellu leħnu mawx, serjena.
mux mawx kienu l-fukli bħal leħen tiegħu jifieri. U kienu żur ta' ħalaxa bil-leħen Pariġ kważi bħal tiegħu. Kienu ħafna għannejja ta' Pariġ ta' linja waħda. Mażran Paolo l-Bis. Paolo Gabriele. Kien uniku. Kien uniku għal-fatt li hu kien raġel kien ġiru dak l-accident insomma. Allora ħana konna qasuh bħala bnina partikolari. Meta għannu miegħu. Kien tila fid-dawl. Qed tifhimni? Għax qed nagħni miegħek qed nagħni miegħek jew ma' Jason. U qed nagħni miegħu anke kien qed ċajta kważi qed nista'. Ekku. Mhux ċajta ma kienx joħodha taf kien jieklu ċajt. Imma kien jgħidilek huwa ħibel tgħidilu inti. Ekku. Għax ma qed jisma' forsi jieħdu ħażin. Kemm kiesaħ. U fl-istess skema ma kien ikun jimxi ħażin. Imma Sewa. jien kont attent fuq dal-affarijiet. Iżomlu ħaftitu. Jien attent. Sewa. Mela. Amma Paolo sejkel volieri ġella tikajna blana mhux darba nej ma salva r-ruġel. Paolo Sejki kien makak flana tiegħu wkoll. Bħalek. Kien attent, il-ħin kollu attent. Ma kellux il-kattu ta' karnu Paolo. Anka l-wej kif kien jgħanni Paolo kien ħin kollu attent. Kien dun qed attent għalla ħatajlu inti. Ma qas kellu l-karattru tiegħek Paolo. No. Paolo kien jilgħab il-karattru. Dak kienu mu u r-ruġel. U l-bambino kienu tl-karattru differenti. U wieħed muħu fizzu salva r-ruġel. Tilablu xi jifieri tħol l-as. Isuq tidħol lil-ħuħ. Il-bambino kien kważi l-istess bħali, u Paolo Sejkel. Kien għannej. Ta' dak iż-żmien kien għannej. Sewa. Issa. Nisoħra, Zebbuġin. Għax żemmejti Zebbuġin l-ewwel inti. Zebbuġi kien naħna. Dejjem naqlalu dak dejjem nbellalu kif kienet left-hand center issa darana mhux ħażin dak. Però wuli. Kenna r-rajsu. Ejja, li madux janni. U xi. Għali qatt ma kien jagħni fil-rajsu. Zebbuġi bħalhom qatt ma kien jagħni. Kien għannej. Sarħilu, imbat u jufxie xaxja. Da kien jħasra, kien. Dawk li għadhom żgħar. U għalleb raġuna qatal ħasrem. Jew ma nafx ġifieri. Mhux jiġifieri ngħidlu mhux għannejja qatt ma U hemm Raymond daqsi. Ejwa. Ma ċertu ċirkustanzi kellhom warbu naqra. Mhux disprezz. Iva. Għax kważi ma tgħidilhom hekk kien ta' nixtieq nħajjarhom li għamlu. Sambilhom u kienu biex jiġu. Ma jiġux. Imbagħad ma jgħanni f'garax. Jew ma f'kantina. Qed fimni deqgħet kormani bes. Għasan is-superstar mhux għandna madu jgħanni. X'għandu x'aqsam li? Issa inti tagħni bosta għamli differenti, anke Jason tagħna, pereżempju tal-banju, jiena kont affaxxinajtna ħafna sentejn ilu. Mela daħħalni u dħaltlu buħegu ġismek. Għax il-gitarra kienu qed jippermettuli li għandni hekk. Jew minn qed jagħmlu miegħek qed jippermettilna għandni hekk. Ġieli ssib għannej li bażura kien jiġifier qas toħri ma kontesta. Qas toħri ma kontestaj. Tmur tir jfallilek. Il-kitarri. U sħabek jgħalmu waqt l-għana. Il-kitarra jarmuk. Il-gaj jrid ikun importanti. U dak li qed jagħmel qablek jarmik. Jarmik ukoll. Issa, ħallu nisimgħu għanja minn tiegħek għat li fuq xizime, mux veru? Ejwa, fuq il-fatta li pux wiereb, Zebbuġi, Sewa. U jismu Saġdu Kastellet. Sewa, ħalli nisimgħu. Kalċibdom vella tefelti jaw il-ċampillajsa biex jgħinuni biex bil-ħlewa tad-daq tagħhom mill-kiterrina li ħajruni allura m'għandix għax naħseb bla ma tkunu qed tarawna bil-fors tiġejkom ix-xewqa biex mettamlu tisimgħuna. Lippu xwiereb iż-Zebbuġi bokser fama nazzjonali. Kif
Tal-marsa klassi speċjali kellu żwiemel ta' stamina kulħadd jaf l-għaliex fid-der fosthom nibda b'wieħed minnhom bl-isem Von Petterner. Storja li tista' iddaħħa jew storja li tnissel dwejja għalek dak li tgħaddi minnu għaraf kif tieħdu bil-mod xorta waħda m'għadu draġel imma mbagħad tibqa' sod. Tnejn oħra fl-istess klassi l-irdiblu ġekidu ġwaw u l-gajela l-lippu xwereb wieħed mill-aqwa meqjus u kellu ieħor tamparu xejn inqas il-ġar ġus. ċappas imberek alla depesi tefajnejk fuq zemel f'bejja kien jismu Notre Dame dan żwiemel tal-ola klassi u għalijom trid il-flus għasandi biex nixtri ħmara aħseb wara l-ġollus. Għax jaf jażelhom il-bejjem ħasel daħħal żemel ieħor li minn kollox der perfett għal qalbu qalb il-familja bl-isem Saġ de Castellet. Franċis ġej u Franċis sejjer Saġ de Castellet ukoll twieled fl-1900 tas-sena 84 mela kellu 11 sena la iżjed u l-inqas miqsin. Etnejt kellu u mhux għandu nista' ngħidilkom għalfejn għax għalkemm istorja waħda imma maqsuma fuq tnejn fuq ix-xwieg biex tkunu tafu ngħidilkom tgħidu xi ħlew allura sapportu naqra b'hekk titgħallmu tistennew. X'kien jisimha
nsib sibt li jisem għadra jandra u wahda mill-izbaħ dwib u missieru ġewa Franza tara ħjereċ jaxxaq trakt in-nis kollha jitbismulu x'ħin joħroġ il-ġwal ġak. Bl-traqata l-ewwel klassi qiegħed saġde Kastellet Żiemel ta' forma brillanti tista' ssejjaħlu perfett l-iffu ħadu lill-Franċiżi u mhux ħabbaw tnej għalahom imma l-inqas ġok żeritna pjaċir ta' uħadna bħalhom. Jieħdu ħsiebu saj minn xwere bladhom bjotti fil-tassit u kuġġunoħ Felix Sawyer fit-taħriġ ta' daqqatit bih kellhom id-dijadema bl-indafa ejleq u l-vent joqgħod għal-kull ma jagħmlulu il-ħajjal jgħix kontent. Mal-ġerrejja l-għandu l-iffu kellu kolt nej mill-aħjar kellu l-ġerrej Raymond Clifton u l-ġerrej Frenċo Kassar għandu l-pil l-Eli Fenek l-George Cambry il-Bobuna mija għandu l-ħaw Charles Clifton u l-Nekos Mario Zaguna. ġerat li daw 60 darbata il-ħila tijaw kollaw dejjem der isbaħ mill-oħra is-summata jħalli l-fullaw għajżimel f'din l-istatura mhux ta' soltu jkunu magħna għaliex l-apparenza tijaw iż-żejjer il-gżejjer tagħna. Mejnej maqdar mill-lejħ m'għandux rispett il-qalbu kollha jtejjelek xejn trissaġdu Kastellet ġol marsaw sidin ma juri din il-bolla ġa tawwilu li kif jeder jixel korsaw sagdu Kastellet biġmielu. Raġol marsa kun Żiemel magħha marbut mimlija bl-isbaħ ritratti mhux kif kienet kollha but u meta ġa fija jidħol ġawra sagdu Kastellet xorta waħda jħossu komdu daqs l-iskalla tar-razzett.
il-darba jider illi mux ta' xejn. Waħda t-tieni, waħda t-tielet, tlieta l-ewwel ix-xogħol daqu u kemm feraħ li b'xwiere u l-ġerrejjel li saqu. Mela, Carmen, mek smajna din silta, idina da xej wahda, lew ħaġa ma tagħmilta. U għaliex fuq żiemel minn kollox? Dika it-tfal ta' Lippu Xwiereb, ħajb tagħna insomma. Dejjem jgħidu li fuq iż-żiemel tagħhom, fuq iż-żiemel tagħhom. U ngħidulhom x'taqbad tagħmel fuq iż-żiemel, ġagħmel wieħed fuq Tamjana per każu. U kor mhux iż-żiemel tagħna, kemm ikun hemm l-isem differenti u s-sidien u l-ġerrejja. L-iktar li jkun hemm differenti. U darba nusab l-tifel tiegħu insomma ġi fil-karozza tlu tieni ftit ħinz. Ta' fuq iż-żiemel, insomma taqgħu ħabib tiegħi. Kien intis il-morsa, komplet ċertu dettalji, intulu jien insomma. Biftijaj ma li jieħdu ħsib kollha xumma u għamiltu. U ħarġa għal-bieħ u għamilna ħedda bieħ. Da jisu fattu biex niftijemmu. Fatt fuq żiemel, da żiemel kien żiemel stabli ħafna u ħin minnu sabu mejjet. Sabu mejjet. Sabu ġvi. Mejjet ir-razzja sabu mejjet. Meta ma kellu xejn. Għax it-tabib, il-veterinarju ħalli tajjeb. U sabu mejjet fil-ħodu. Storja u storja. Ta' xamlu wara li sabu mejjet. Għalek inti jgħet storja bitnejn. Bitnejn, ejwa. Tajjeb. Ta' storja, għatma passru li da' żiemel kellu jmut ħasra megħu. Tajjeb. Sani ġwali Jason, kolla din nejdu li inti tanni spiritu prontu ġveru u bil-qalba u taqsim lik l-oħra ta' spiritu prontu. Sewa, u għanna maqsum, eccetera. Issa unnek min qiegħed janni u min qiegħed idoq. Din jiena ġowi ta' raħal ġdid, il-budaj ta' Siġġiewi u Zeppi ta' Sika. Doqqinna Prim Stif ċantar, it-tifel ta' Zeppi l-kelba u Mosè. Ħalli mela nisimgħu xi waħda silta minnu. Never I
خلاني Jason!
Mela, hemmhekk smajna dik is-silta, kif qal li Jason miliex li kienet irrekordjata, u fil-qosor Jason naf li qed tingħid xi ħaġa qabel, kif spiċċat is-silta għax il-ħin qed jafu sikunu nieqfu. Kif spiċċajtu? Li konna din ngħidu biċċajt. Iż-żewġ pari divieri, sija jiena u l-Budaj u sija Joey u Tasika. Kelkom istess suġġett allura? Wieħed aħna fuq iż-żwieġ li nisiblu waħd, u l-ieħor fuq minnu laqwa, minnu lajkla u minnu asfur ma nafx Marija bħalissa jgħidu. Ma minnu laqwa u li żgħar. Jiena nirringrazzjakom ħeġamel però ġimgħa d-dieħla nistidinkom biex nagħmlu ftit issa għana li nisimgħu dirett minn tagħkom mal-kitarristi fl-istudju tagħna. Nirringrazzjakom Jason, nirringrazzjak Karm u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Smajtu tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.